Il-kumpens ta' kważi 6,200,000 euro li rċieva Raymond tal-Mare d'Oro minn fuq biċċa art fix-Xemxija li parti sostanzjali kien inxtara għal prezz ta' 30,000 euro biss huwa mdawwar b'għadd ta' kombinazzjonijiet. Gvern Nazzjonalista ta' qabel l-1996 kien espropja l-ġnub ta' parti mill-art ta' Vella fix-Xemxija u l-kumpens ħadu mill-gvern ta' Lawrence Gonzi qabel l-2008. Dak iż-żmien huwa rċieva 1,200,000 euro. Sal-2006 l-bqija tal-art fil-Fekruna kienet meqjusa bħala sanzjonata u għalhekk ma setax isir żvilupp fuqha. Imma fl-2006 il-gvern ta' Lawrence Gonzi injora l-parir tal-MEPA u daħħal l-art fiż-żona ta' żvilupp biex bekk il-valur tal-art sploda l-fuq. B'valur fuq l-art li kien ħafna ogħla milli kien qabel is-sena 2006, Vella mbagħad daħal f'negozjati mal-amministrazzjoni preċedenti ħalli l-gvern jieħu l-bqija tal-art fil-Fekruna. Il-gvern bis-saħħa tal-eks Ministru Jason Azzopardi iddeċida li jieħu din l-art tal skopijiet li huwa sejjaħ ambjentali. Biex jagħmel hekk l-Uffiċċju tal-Artijiet tal-Gvern li dak iż-żmien kien jaqa' taħt Jason Azzopardi kiteb lil Mario De Marco fil-11 ta' Jannar 2013 u qallu li d-Dipartiment jista' jipproċedi biss bl-espropjazzjonijiet jekk ikun hemm ir-rikjesta ffirmata mill-Ministru. Jason Azzopardi kien jaf b'din il-proċedura għax l-Uffiċċju tal-Artijiet kitiblu personalment. Imma kif jikkonferma Mario De Marco nnifsu huwa qal li qatt m'għamel din it-talba. One News talab lil Mario De Marco sabiex jikkonferma dak li kien qalilna f'intervista li ma kienitx irrekordjata u huwa wieġeb hekk. Ħajtek il-kumment tiegħi. Ġifieri ħadd tikkonferma li inti ma tajtux il-go. Iva nikkonferma. Fl-assenza tat-talba ta' De Marco bħala l-Ministru responsabbli mill-Ambjent, 9 tiem qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali, l-eks Ministru Jason Azzopardi kiteb personalment lil kummissarju tal-Artijiet ħalli jikkonkludi d-deal ma' Vella. One News ilu ġimagħtejn jitlob lil Jason Azzopardi sabiex jitkellem fuq dan il-każ, imma sissa dejjem irrifjuta.